Il-Prim Ministru żvera li fil-jiem li ġejjin se jitħabbar investiment ġdid minn kumpaniji barranin fil-qasam tal-informatika. Investiment li fi kliem il-Prim Ministru se joħloq prospetti ġodda fejn jistgħu jimirħu l-istudenti universitarji li jigradwaw f'dan is-settur. Joseph Muscat kien jitkellem waqt l-inaugurazzjoni ta' esibizzjoni ta' proġetti li saru minn studenti universitarji tat-tielet sena tal-ICT. Il-15 l-edizzjoni ta' din l-esibizzjoni rat ma' 70 proġetti differenti, fosthom proġett teknoloġija partikolari li tintuża minn siti soċjali popolari bħal Facebook. Jamie Tabone kien wieħed minn dawk li rebaħ premju għal proġett tiegħu. Teknoloġija partikolari li hija l-Erlang tintuża minn kumpaniji kbar bħal Facebook, Whisper u WhatsApp u l-idea tagħna hija li ikkomperjajna di l-idea ta' stack bl-Erlang li jużaw dawn il-kumpaniji kbar ma' stack oħra ta' teknoloġiji differenti li llum il-ġurnata qed jiġu konsidrati minn nies bħala l-idea il-teknoloġija għandek tuża llum. Proġett ieħor interessanti ġa flimkien is-settur tal-informatika ma' dak tas-saħħa. Il-proġett tiegħi janalizza il-rati ta' admissions tal-pazjenti ġol-isptar u kemm idumu hemm. Ir-riżultati jurew li pereżempju meta jkun hemm temp ir-rata tal-admissions huwa tajjeb ħafna ir-riżultati li ħadd minnhom. Din l-eżibizzjoni rat ukoll proġetti li inkludew modi ta' testjar fi stadji bikrin ħafna iżda li jixprunaw ir-riċerka u l-ħidma fost istudenti. Mutation testing huwa tip ta' mod kif tittestja kemm qed tittestja tajjeb is-software li għandek. Basically dan huwa mod ta' testing li għadu fil-bidu għadu fl-istudju li għadu ma jindusax fl-industrija u jiena provajt naħroġ b'lingwa li tiffaċilita b'mod ħafna iktar faċli ġifieri biex isir dan it-tip ta' testing fuq is-software tiegħek ġifieri. Intant, waqt l-inaugurazzjoni tal-esibizzjoni, il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar fiż-żewġ irwoli importanti tal-Gvern f'dan is-settur. Id-dmir li jipprovdi r-riżorsi meħtieġa titjib fl-Università ta' Malta u li jkompli jwassal għal tkabbir ekonomiku. Il-Prim Ministru rimarka kif dawn l-aħħar sentejn il-budget tal-Università ta' Malta kien ogħla minn qatt qabel.